Aziza Marija, islim għalik, merħba fostna nixtieq nagħtik. Fisem dal-poplu ferħan bik, waqt li mħabtu huwa jurik. Mod speċjali nduru lejk illum, f'dil festa tiegħek f'dan il-jum, biex bħala omna nitolbuk u kull foħrija lilek naduk. Taħaddink li inti l-patruna, għax reġina imżejna b'guruna. Kompli jos dan ir-raħal tagħna, żommitek fuqna ibqa' magħna. Kull fejn inkunu fl-irħula fl-ibliet, induru lejk fl-istorbju u fl-iskiet, għax dejjem lesta biex tismana, tidħol għalina fit-talb tagħna. Żommilna jdejna la titlaqniex, sabiex il-ħażen ma jirbaħniex. Is-sejħa t'Alla int aċċettajt, u intejtilna triq x'eżempju tajt. F'dan il-lejl tal-assunta flimkien, nixtieq nitolbok xi ħaġa jien. Min kull xkiel kun int li tħarisna, aranaw, ġbura u berikna. Ħuħsieb uliedna, żgħażagħ u tfal, lil miżżewġin, saċerdoti u l-kbar. Kun ta' faraġ għall-imniktin u ta' spalla għall-imġarbin. Lil morda tagħna kun magħhom dawn, il-qalb intelaq qabilna minn hawn. Tul ħajjithom lilek ħabbew, igawduk għal dejjem issa ġew. Int ta' vera, Aziza Om, għajnek fuqna int dejjem żomm. Itfanna l-grazzi kif titfadija, tina l-kuraġġ waqt it-tbatija. Paċi f'qalbu il-dal-poplu għatih, waqt li jgħid viva dak ismek sabiħ. Maltajja tal-Anġli 100 aħna l-kol ngħidu viva Santa Marija.